Happy birthday to New running shoes. استنى horizontal yoga في الروتاريوم ما VP l-lum sudo krim ħajkun. Prosit chef. Hello vlog. Taraw xaġġa ġdida. Tafu kif, meta eżempju, xaħat jiġi engaged jagħmellek hello, jiena ħanamlilkom hello. Taraw xaġġa ġdida. Fidi. Mela, so, first of all, welcome għal vlog ġdid. Illum għandi birthday, illum għandi 26, tafla qastajt kas li fid-9 uffiċjalment laqt 26. Imma illum 22 ta' April, il-birthday tiegħi. U l-bira ħaġa bdejt nivlogja fil-għaxija, imma literalment chaos qawwi għax ċempilt il-familti samna l-kejk fl-imkien għax batuli kejk ħanini, insomma nispjega da kollox. So, ħanitfa il-clips tal-biraħ hawnhekk. 4 person, u l-mx 4, forsi 6. Hello, vlog, għandan filmja u ċempluli il-fem. Ma tanċ għandi background, tajjeb għax għandi imbarat. Ma, hello, ejdu hello. Hello. Illum familti, batuli cake tal-birthday, x'bajdu illum lejlit il-birthday. U inni nistenna ġurnata sħiħa biex naqsmu dal-cake, ħanrijulkom sew. Arawħ, carrot cake, my favorite. Mux vera, no mitatni. Ġildu. Naf li tħobbuni, relax. Nejnek? Ejja, kantaw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Mariah. Happy birthday to you. 10, 25, 6. Yay! Il-cioccolata pula, sweetni 120. Cheers. Thank you, Charmaine. U Robert, u Lian. Welcome, Charmaine, please. Lollo, l-ħares 4 people dal-cake, kem tikolek 4 people? Tajjeb. U l-em xorta. Dar boħrejn li askont naf jien nifsib ta' free delivery. Tajjeb, Skien jistima dik li jedlek li. Oh my god. Issa, back to the future, the present. Imma as you can see on the arloġġ ġdid, dan huwa il-Garmin Venue 4. Dataw. Xtrajwu li Daniel, with also his family għaw bġdin. U sta Daniel li bess il-Fitbit, li kien tani ju koll, by the way, fi 2020. Mux 2020 kien dak, 2020. So sta għandi upgrade, u vera li nishtiq Garmin, għax vera tajba għal-ġirija, zena għandu GPS tajba, battery tajba, plus da vera aesthetic, it's beige u gold. So, il-pjan tal-lum, xinu il-pjan tal-lum? Dal-ħodu tħad bitċa cake tal-biraħ, kif vera tajba dak il-cake. That was my breakfast. I'm allowed to do that għax il-birthday. Issa ħamorru run today għax nixtri running shoes ġdid għax li għandi ħajalaq sentejn u palissa tintalla daqxej mileage u nixtieq intalla iktar il-mileage fis-sajf u għandi bżonn żarbun ġdid. So ħamorru ħamor nimxu għax viċin ħafna inqas minn kilometru l-bot minn fejn għodu aħna u nippruvaħ jekk ma jkollhomx il-kulur li nixtieq nixtieq online. Imma jkollhom il-kulur nixtieq, għandi xi 3 modelli li nixtieq so sa nażlu, imma qed naħseb ħamorru dara bir-rota u ħanamlu l-ftajjer għax għandi żewġ tajjer friżati, so ħanħorġhom tal-okkażjoni. Għandi taħrita l-essaġġa ġastridu nidilkuhom u naħseb nimxu mal-park, bat niġu għaw nixqmur niġri l-lum, għax suppost mort il-biraħ ma laħħaċ. U għet, you know what, it's my birthday if I want to go run, għamur niġri, għax ovvjament l-lum ħatta off, l-lum l-erba by the way. U mbagħad fil-għaxija ħanamlu, ħamorru dinner date, ħamur niklu biċċa laħam. Min rodeo, ma nafx konġi ġibtkom maħna meta kellna l-anniversarju, naħseb konġi niflogja dak kena meħeb. Issa naħodkom maħna u nurikom. U irrit namel il-donuts, għax għax-xogħol, l-uffiċċju ħanamel donuts tal-ġam ta' Malta, eżim Malti style ħanamilhom jien.
hopefully jiġu tajbin, qatt ma mill donuts qabel. U jiena ma tantx għandi esperjenza naħdem bil-ħmira, so hopefully jiġu tajbin għax jekk ma jiġux tajbin ma nafx iżdek ħaneħdulhom. Plus niġbed video, so you know, 2 in 1. Imma ħarġet ġurnata tal-bliħ, issa nurikom x'inhu ħorġu, irrid nagħmel basket u oraw il-kard li xtara li Daniel. Le, tulix il-tekst. Le, okej, ma qoddim. Taf laqas dawarnija biex nkomplu ndoqquha il-vinil. That's it. Ħanħarġu għax diġà madonna l-10 nofs għamil ġisjan is-setti l-arloġġ u day will go by fast inkalla jekk ma, you know, jekk ma. Le, ma naħsibx ta' 14. Issa ma tlaqna. U lejja. It's okay. Araw it-temp. Oh my god. Għasa outfit of the day, d-ġejt nilbes il-roza. Għax taqt nilbes flok bitċingi, ma għus bart għalih ovvjament. So mu flok, nilbis da. Naf l-bistu għallejt imma wija. Għana rikom il-ġnien. U it-temp glorious li ħarġ li tal-birthday. Meta ma tkun xogħol ikollok burdata tal-bliħ, sorry, jekk qed nista' isni fidila, imma llum hekk. Qed ħossni lucky li ħarġet ġurnata vera sabiħa. Plus I'm surrounded with people I love, with one person I love. Online vera għazin familtu hekk vera tibatu l-messaġġi diġà dal-għodu u ġej il-Bart. Dal-għodu, vera mhux qasek. Dal-għodu qomt u l-grupp ġett tal-familja ta' Daniel sa 8 skwart kollha għamu u batu li happy birthday. U dejn nejdil dal-għodu kemm qomt. Ma s-soltu għektu momentu kol. Ija vera, ma għaxlu mux xogħlu. Rrit niċċarġja il-kamera. Imma raw naqra xi ġmiel. Dan u wasalna. Ħanitħlu naraw xaw. New running shoes acquired u kalli €15 discount top. Xtemp. Tlaqna ħammur namlu dik il-ftira. Jina naħseb nfaqqaħħa dak il-ħin. Lejja. Wow. Cheers, wasalna nis. Għedin park li ġejna, ġifan ġibtu l-ommi, l-uħti wek, ħanuriku fejn. Għaraw naqra xi veduta għandna ta' temp glorious. Views on views għara. Emmirroti jem. Insomma, ħankomplu nieklu il-ftira, cheers to me, cheers to 26 u lejla, as I said, ħamur niklu laħam, so very top day in terms of food. Mela, ħandu il-twisties, truffle, fuq ta' Jasra. Santu għat twisties. Għetjajiet lek. Il-laġo familtu. Losta, xajġi. La, ġildu. Ġilla x-nemesis tijaw. Lella, dak iftaħna twisties, Kulħadd irid idu għandha it-traffic. Mhux ħżiena ta' m'għandhomx toma qawwija. Għandu waħda. Għadin, għaġbuni. Naħseb mill-ftit li doqna. Għaġbuni. Ma xorta il-normali the best. Did it first run on the Garmin u ma nistax nifhem kif għandi dan il-ħina. So, madonna. So, suppost kelli nagħmel easy run. Forsi nagħmel bej 6 to 8K ħana kif nħossni. Imma mbagħad il-Garmin beda jmarkalli li vera bdejt naġġel. U ma bdejx mbagħad għall-aħħar. Imma ovvjament ma kienx easy run. Għet ħana nprova ninsosni dal-pass u għet dejt nprova nagħmlu 5K under 30. Msumma u provajt għal ġrida u kienet 5K eżatt. Mort lejk. Liġin mort qabel ma qatt ma ġrejt fih. U msumma u għandi 5K eżatt minn hawn id-dar. So issa għandi 5K rotta ġrida. Rotta ġrida 5K. Fimtuni, msumma
mur nażel, għax irt mur namel donuts issa wkoll. Hello nies, għadni ma vlogjajċ minn wara l-park naħseb. Le, mort niġġi ma mbagħad naħseb ma nafx le, vlogjajt wara l-ġirja wkoll, ma nafx qed ninsa. Imma as you can see, I'm really done up imma għandi fardal. Murejtkom xejn il-proċess ta' donuts, imma mbagħad nurjomkom għada meta nlistihom hekk. Imma l-estejtom għaw ħanħallihom lejl fil-fridge to proof, as in ħanamel long proofing għax naqlihom għada qabel ix-xogħol, mbagħad nimlihom ix-xogħol stess naħseb. U issa ħammorru nieklu, nagħmel naqra multitasking, ħammorru nieklu as I said il-laħam u waqt li kont inħalli l-aġina tola il-ħadd. L-estejt u hekk u għalhekk qed tarawni daqshekk danab biex insajjar il-verita, ma għamilx waħda għala dawk it-tiktokers hemm x'jagħmlu li jibġi vera pulit u jkun vera aesthetic. Not my vibe. That's the update. Feeling the love illum fil-birthday għadha kif ċemprit l-ħabibti wkoll issa u kellim taftit għax miskina illa li batet li messaġġ naħseb qabel il-weekend u għadni qassibt ċans inweġibha bil-ġen taħejja li għandi. So it was nice to catch up. Avolja daqt nara għax issa ġimgħatej oħra ħammur Malta. So inqas minn ġimgħatej. Insomma, that's the update. Issa nkellimkom il-restaurant. Bagja minn fuq il-mobile għax il-kamera daħħalta. Illa l-lura kalli. Armati sew. Meta tmur Tulip Fields ma' fotografer u videografer. Li jtnajlek even smaller than that, istra. Għandu il-DJI. Ta' bonġu, il-birthday għadda tijaj sewa, il-lum 25th April u għanibda l-vlog issa, edin lajdin. Għedni vlogja issa. Le, ġdidi jem teħil l-zib minnu u jibistaf kif. Ġeja, dini ġa san vlogja. Edin lajdin għax ġejna nduru Tulip Fields minna għek bil-rota ma Ġan u Daniel struggling bil-ġak, ħana fil-ilu so. Uwej, għassarit wahda. Illum ġan ħajfaqqarni għax ħankun rid drone. Action camera. Stanna, horizontali u vertical. Vertical għal-vlog. Horizonti. Għajib. Bikini. Maħna. Ne, orrajt, tajjeb. Illa l-naqra maċkanajċ għal-bidu. Efx għanda, edha naqa issa tħares l-isfel il-kamera. Għettara, jew ħazin, tajjeb jew ħazin. Għandek kamin. On the left. Kollu u il-bidon. U għanfosari. Naħseb da sejk bist t-tlamma. Tajjeb? Tajjeb, dik u għajna. Għax peress li għandek il-dabax. Issa niftaħna għal-ċest. Ejja, xin sejt nir-rekord, tlaqna. Għal-bala. Għamilli xeħ, ta' u di mandiċ il-break pal ta'kom, Tista taraw il-preview u x'dritt jgħot inġib ir-rota rimmu. Kemmu sabiħa u qatt ma ġejt. Ġan, kemm int ħażina. Mela ħandur lek hawn. Billi xek da. Bżuni ħanġibkom fil-video. Bizni ħanġibek fil-video. Ħana poppa naqsi draħi dritt. Doesn't need them, lady. Għad nixbet. Għaddi. Ma għax titħol ġafija.
Qed nipprova nkun nippreserva l-batri u kollox, imma wisq. Kien sabiħu. Ija. Għaddina tinsuq ta' 5 kilometers in. Għalissa diħdej il-highway. Sibna l-ewwel għal on the way. X'ġmiel. Ħajoħroġ il-drone. Ebbaw suqu. Kemm sabiħ. Il-GoPro. Iktar fields. Ħanibda nivlogja fuq il-dax. Għadni ma tantx vlogjajt sew. Għax ovvjament konna tinsuqu. Ħanara, resume later irrid nagħmel issa, eżatt. Konna tinsuqu u issa waqafna liss. Għamilna, kemm domna b'kollox? Sija 10 minuti. Sija 10 minuti kollox. Kollox? Sija 10 minuti. Għamil iktar minn 10K, skur. Imma ma jaqafx meta nifku għana b'kollox. Le, eżatt, waqafna. Imma sija 10 minuti b'kollox cycling. Minn Leiden sa liss li not bad, ta' u tipo mux inħossa lissa. Forsi aktar tard, imma x'naħseb għax dejjem għad-dritta. Le, verat nħidwa easy. Imma issa insomma din iċ-ċentru tal-is. Waqafna wkoll sa Senheim kellna nefqu biċċa fiċ-ċentru. Kellna nifqu ċ-ċentru għax kien hemm il-market ma stajniex ngħaddu bir-rota, imma issa nifqu niklu x'imkien probabbli. Ġibna l-lunch magħna propri għax il-Leiden issa lejla ħanieħdu dinner minn hemm u bdejna nibżgħu li during the day insomma qbadna nġu nkunu stranded x'imkien, imma vera ma kellniex għalfejn għax vera villaġġi żgħar veru, konna nifqu niklu xi ħaġa hekk fiċ-ċentru. Issa nifqu nieħdu xi birra jew hekk. Le, ma issa jekk tridu nifqu jew ħileħom jew x'imkien hawn ħudu birra fix-xemx. Xart sajb, by the way, il-beritta imnala ġibta Ma nafx kif mhux taħarqek rasek int din. Għax vera x-xemx, avolja 14 degrees to be fair. Mish kesħa, x'inhi t-temperatura, rajtu? 15? La, vera tonsħana. Sajbin, What, boy? 1, 2, 3 ħanamel wish, short. Ħanamel wish. Naf, Daniel jafa xi wish tqul. Naf, naħseb naf. Talla rasa. Kieċi ngħid? Xiex ċurket? I know what you wished for. Lim tridu. Tea, something with tea, you. Blueberry white chocolate. Illa, di. Dina di. U di ċokolata. Dik tajba mawx. Di. F'għajta multiple times. Veru, nixtieq nduqa. Dwejja tajbin. Nasib iġib minn ċokolata. Illa, teħbitxa. Hija moħra, moħra. Le, senza ċokolata. Moħra. Holy shit. Sponsor us. Ħansir vlogger tajn. Sponsor ta' xogħol. Kemmi tajba. Daqlu ħadd s-sali ta' qabelin. Tejtna, saħ? Issa vlog jien tanni kolna għajjen, ha? Ja, għammi tajba. Arbo? Mux bħal, Sorry x'namna. Don't gobble Daniel. Thank you guys, vera napprezza. Ġejna mal-biċċa ta' Keukenhof issa. U daħħu kif jiniħħuha marem trekter hemm fuq. Kamu sbieħ. Bless you. Yeah, it's okay. Realistic ux nafienu. Der? Asli ma jishtax. Ija, ma le, zin. Le, għalak ma naħsibx li lavender. Għardin jil-black shin kamera. Għallak il-trattawek.
Next stop, ġejna Tulip Bar naħna. Fanta, xej dulu da Fanta Cassis? Tal-għena. Cassis imma jidulu. Ija. Jiena ġibt cappuccino. Rejx li tistenna għal-ġelat. Għaw naqra nise. Naħseb għaw ktar nis mill-ħaj darba ta' ġejna moħti. U Isaac. Issa vera ma tanċaw tulips għaw. Naħseb jiġu Ma xaħna xnafu għal-kafe, kif kien qabel. Insomma, issa Tannejk jek nullilun. tannejk ħafna. Għam nibdew nsuqu l-ura lajdin għanna sija u s-sadija għak fejn naraw il-kalvarju, Jiena l-ewwel nies misna mpoġġejna xejn għax qed inħossni dead. Ma nafx kif ħansuqu lura. Imma tlaqna nibdew. Magnu abjad. Kaloriji maħraq. Maduf. Vera, ma tantx ħarqna kaloriji kemm ħsibtin. Qed nistennew ġan. Tlaqna. Ġranet bħal daw jifakruni għaliex rrid niġi noqgħod l-Olanda, Xi ġmiel. Mela, bażikament wasalna Leiden fl-aħħar meta rajt is-sajn ta' Leiden it-tejjos wasalna. Il-jeans inkaxxat, il-Rachel qed tilha l-MVP llum is-sudo cream ħajkun, Għax disaster. Imma issa niċċekkja l-istess tiegħi wkoll. Insomma issa mmorru ċentru nieklu x'imkien. U nidu drink, ma nafx, issa naraw. Bħalissa xenu, kważi s-sittu. Tlaqna. Jienu sadama l-istess. Tlaqna? Welcome to Leiden, insomma, Rachel Gianluca, xintu qatt ma ġejtu għaw? ħafna sabiħaw. Kemm inħobbu għaw, xi ġmiel. Ma ġibtix qabel imma ice cream time. Ja, kif dejjem tirrovina l-video zamma. Dejjem ta' dejjem ostra. Klip li ħajkolli tijak fuq train driqedden. Dal-vlog. Imma, illum rġajna din ma' Rachel u Gianluca. Zom, għandawar il-kamera. Edin namlu barbecue l-lum. Rotterdam. Kamera dejjem ninsambidlu la-setting. Cheers. Prosit chef. Jina s-suxa fon. Support, iżom il-plat. For a change, ħanerġaw niklu. Tortijak. Ija, għandi balladu. Inni ma nikolta. 8:30 ħar li kilt. Għaddew 4 sigħat u nofs. Illum lejliet li ħamurru Malta. U għedin iċ-ċentru namlu last minute shopping u qabad li balla ġok, so kien hawn dan it-trakkaw u v-range tam tajjeb u ġibna flatbread u quesadilla. U għet nistenna wkoll il-ġobon jiġi vacuum packed għax mort nix il-ġobon il-familti u għalt li insomma tant kemm xajt ħajna 8 kollu għax blokok. U għalt li għajja minuti oħra għalt li għoddu. Għalt okej. Insomma sanaraw xtofri di fl-bret għandi ġuħ, s-pas għamur nġrillu. U l-lejla mistednin għand zawx xibib tijaj, u għet Olandis u għet Brazilian. U ħajsajrulna, so naħseb ukoll nivlogja naqra, għax naħseb illum l-aħħar li nivlogja b'somma, mux naħseb l-aħħar li nivlogja f'dal-vlog. Ħallissa neditjaħ meta nkun Malta, xeħin. U nitfaw bat meta nkun Malta. Bil-kemm il-qat nies madof 4 sigħat u nofs il-qadda l-lejl u għandi balla nas u suppas ħammur niġri għax ovvjament is-sada ħansifru. So m'għandi ċans il-mood u ma nafx kif nlaħħaq għax irrid illesti video wkoll x'neditja. Oh my god, issa imma għandi 3 ġimgħat off u vera looking forward għal-jom. I need a break għax qed nħoss burnout ġej, so l-inqas ħanħu break. This is it. Cheers. Eba, dessert jak. This looks amazing. And so fresh as well. So you spend the full day cooking this? A bit. I was trying to keep you busy here as well.